sawa mela mbekk għandna vot ta' protesta oħra. Barra dawn il-partit tiegħi, l-Alfa, il-partit l-Alleanza Liberali, il-partit l-Azzjoni Nazzjonali u partiti oħra għal fil-moħħ tan-nies u dan inkluż ukoll l-Alternattiva Demokratika anke jekk ġabu dawn madwar 5,000 vot ma kellhom ebda sinifikant. Kien hemm gruppi żgħar ta' nies li jemnu f'dak l-ideal sewwa ejja ngħidu l-ambientalisti jekk irridu nabbinaw lill-Alternattiva Demokratika ma l-ambjent. Illum kif qed naraw pereżempju protest bħalma sar f'dan ejja nsejħulu ir-razzett konvertit li qiegħed tinbena l-Baħrija. L-Alternattiva Demokratika ma kienx li jippilotatu dawn, imma ippilotawh tliet NGOs fosthom flimkien għall-ambjent aħjar, immexxi minn Astrid Vella. Mela jekk toħroġ Astrid Vella li jiena naf li ħafna talbuha biex toħroġ imma ma ridiċ, di żgur kienet tieħu ħafna mill-voti ta' l-ambjentalisti. Li jrid jiġrilhom hekk imsejħin żgħar huwa illi jew daw jingħaqdu flimkien jippruvaw jiffurmaw politika komuni jinsew ligo ta' kull min qed jippretendi li jmexxi dawn il-gruppi żgħar biex bekk ikun hawn forza. Però l-poplu Malti jidher illi morna lura issa fuq it-triq jew aħmar jew blu u inti tittara flima ċirku ikun jaqbillek. Tmur flima ċirku ikun jaqbillek tappartieni jekk inti trid tmur tajjeb. Eżempju ta' dan huwa il-professur Edward Cicluna. Forsi ftit stennew li raġel li qatt ma ħasem f'ebda kampanja politika dan. Jiena li niftakru snin fuq in-naħal oħra tal-Perspex ngħidulu jagħmel analiżi ta' kif sejrin ir-riżultati. Sawa li niftakru hekk il-professur Cicluna is-snin kien għadu kif igradwa fl-ekonomija, kien għadu waqqas jaħdem l-università, kien għadu waqqas huwa professur u kap ta' dipartiment. Ħareġ għal din il-kampanja għamel għażla ta' wieħed mill-partiti il-kbar, għamel kampanja għaqlija mingħajr tajjir, imma fejn f'kull programm kien ifisser xi tfisser illi aħna qegħdin fl-Unjoni Ewropea u inveċe tela b'ammont ta' voti sbieħ, anke jekk ma ġabx il-kwota. Forsi d-domanda tiegħek iktar kellha tikkonċentra. Kif pereżempju ħadd mill-Partit Nazzjonalista ma ġab il-kwota. Sewwa minkejja illi uħud mill-kandidati huwa kkalkulat nefqu iktar minn 100,000 euro. Sewwa wieħed mill-iktar kandidati li nefaq ġab relattivament ftit voti. Qed huwa żvantaġġ dan żgħar li l-partiti ishom ikbar m'għandhomx limitu fuq kemm jonfu? Le, il-partiti l-kbar għandhom limitu kemm jonfu u mhux m'għandhomx, imma jiġu jitmejlu mill-liġi, sewwa, u hija ħasra illi il-Kummissjoni Elettorali meta sar il-ment lilha fuq dan il-punt anke minn ġurnal Palma Huwa Times, sewwa, tawna wieġbu aħna ma jinteressanix, hekk wieġbu, aħna ma jinteressanix. Aħna għandna regolamenti li jgħid li wara l-elezzjoni l-kandidati jridu jġibu dokument maħluf jew taħt dikjerazzjoni solenni minnhom li huma nefqu daqshekk u aħna nitfgħu dan fil-file tagħna. Min irid issa min għandu xi ilment mill-poplu dwar dan imur jagħmel rapport il-Pulizija. Din ma kienx tweġiba serja, din kienet tweġiba ta' Ponzju Pilatu. Jiena ħa naħsel idejja sewwa għax huwa ovvju li xi kandidati nefqu iktar minn 100,000 euro qed ngħid friklamar biss, mhinix qed ngħid fi klit li organizzaw, mhinix qed ngħid flaqat li organizzaw, fi flyers li bagħtu d-dar, fi ktejjeb żgħar kollha b'kuluri illi jiswew l-eluf ta' euro kull produzzjoni ta' wieħed minn dawn. Forsi dina turina l-aspett li llum kampanji elettorali bħal dawn biex titħol għalihom irid ikollok ċertu baġitoli. Sewwa, il-kampanji elettorali tal-sena 2009 għall-Parlament Ewropew tmexxit fuq stil preżidenzjali Amerikan. L-inqas u waqqas iktar. Sewwa, min kellu ċertu ammont ta' flus maħżun, sewwa, bħal kandidati kollha illi ġew eletti tista' tgħid ħlif wieħed minnhom kollha nefqu ħafna flus. Kien hemm ukoll min nefaq ħafna flus ukoll iktar probabbli minn 100,000 euro reklamar biss u xorta taw prestazzjoni ħażina meta inti tonfoq dak kollu
uġġib 6,000 vot, per eżempju, hija xi ħaġa li wieħed jirtot. U allora naħseb il-poplu Malti x'għamel? Vot ta' protesta u għażla skont il-kampanja kif imbagħad inkwadrawha ż-żewġ partiti l-kbar. Imma qed nitqu bina nfusna li ngħidu hemm liġijiet li tikkontrolla n-nefqa meta fil-fatt m'hemm ħadd min jikkontrolla n-nefqa. Hemm liġijiet li jgħidu kemm suppost tonfoq, imma xi jiġrek tonfoq iktar minn hekk, ħadd mulest li jidħol għal din responsabilità. U li ma huwa dak iċ-ċittadin issa li nafu minn tela u minn ma telax li ħajmur joqgħod jifaċċa wiċċu mal-pulizija. Il-pulizija jridu joqogħdu jitlu d-dettalji tiegħek personali kollha. Mhux biss kemm għandek età fejn toqgħod il-karta tal-identità tiegħek x'tagħmel u ma tagħmilx, imma mbagħad toqgħod tagħti raġunijiet kontra min minn daw il-kandidati kollha inti se trid li tittieħu passi. Se tagħmel, ħataqbad tliet kwarti mill-kandidati li żgur li nefqu iktar minn dan l-ammont. Ħataqbad pereżempju il-kandidati kollha tal-Partit Laburista jew il-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista, meta daw se jkollhom il dawn iż-żewġ partiti jibbekkjawhom. Sewa, allura l-kwistjoni hu li qed nitqu bina infusna biss għandek din il-linja ta' dikotomija. Min ħaj oħroġ għal dawn l-elezzjonijiet ma tistax tirraġuna pereżempju isma' jiena min se nonfoq laqqas farka ta' euroċentezmu fil-kampanja. Kif għamilt jien pereżempju? Jiena ddeċidejt li ħlif minajnuna ta' nies ġeneruzi bħalkom nerġa' nirrepeti ma nonfoqx farka ta' euroċentezmu. U hekk għamilt fil-fatt. U ċertament allura ma jistax jiddispjaċini li ħlejt ħafna flus għal xejn għax ma ħlejt ebda flus. Derli li f'sitwazzjoni ta' klima ekonomika vera ħażina li inti tara dawn in-nies jixtrulek paġni sħaħ f'ġurnali bħal Mouma Times u Sunday Times illi biex tieħu biss paġna sħiħa f'waħda minn tal-ġurnali tqumlek iktar minn 1000 lira Maltin. Jiġifieri qegħdin nitkellmu abbiniment ta' ġiġa 1000 ta' euro, 1000 lira Maltin konvertita fl-euro. Issa immaġinhom dawn. Kuljum nofs paġni, tliet kwarti ta' faċċata, bil-kulur, ritratti, flyers, laqat, riċevimenti. X'ħad tagħmel? Ħad arrestom il dawn in-nies? Ħad toqgħod inti tuħu l-piż fuqek bħala ċittadin li allura min għamel sagrifiċċju biex ħareġ għall-elezzjoni u ma nefaqx euroċentezmu għal punt tan-nies qed ibatu. Mbagħad biex inti tara li l-ġustizzja tiddelle qed issir, tidħol għal kompanja ta' mijiet ta' eluf ta' euro. Il għaliex rapport tal-pulizija kif tafu tittamlu bil-miktub jew titmur tamlu verbali, titirreġistraħ. Il-pulizija se tgħidlek issa kontra min ħadd mexxi. U se nerġa' ngħid, ħadd għażel lill-kandidati kollha li hemm suspett fuqhom. Il-pulizija tgħidlek ġibli l-provi ta' ejja mill-list qarrija għala kontra dak dak u dak u mhux kontra liħor liħor jew liħor. Għadti toqgħod attent, jekk ħadd għażel nofs tiżana minn tal-Partit Nazzjonalista, tittażel nofs tiżana minn tal-Partit Laburista, nkella jgħidu li inti qed tagħmlu biskop politiku, sewa? Għax aħna Malta hekk naħdmu. Sar dan il-mixja ta' protest il-Baħrija il-bieraħ il-ħamis 18 ta' Ġunju 2009 li jiena ma stajx nattendi għaliha il għaliex kelli l-aħħar eżami x'nagħmel kif kont imur. Kont imur bħal hemm il-Bezzina, kont imur ukoll għan-nom ta' l-Alfa. Ħadd pjaċir li marru xi kandidati illi kienu fil-kampanja elettorali tal-MEPs bħal dana Dejdun, bħal Joe Kuxkiri u anka bħal professur Edward Cikluna, però essenzjalment kif ġiet imsarfa din? Qalu li di kienet b'kulur politiku, qalu li di saret il għaliex hemm persuna li jokkupa kariga importanti fl-istruttura tal-Partit Nazzjonalista, mentri l-verità hi illi dan huwa abbuż soċjali mill-awtoritajiet kompetenti tal-pajjiż. Illi jekk inti tappartjeni l-ċertu ċriki tinqeda anke kemm ksur tal-liġi
jekk inti ma tippartjenix għal ċertu ċriki ma tinqedix. Allora dik hija r-raġuni għala f'din inkwadratura il-partit iż-żgħar ma jistgħux jieħdu nifs.